Wara laqa' bejn il-chairperson tal-Fondazzjoni Ideat Aron Farrugia u Cyrus Engerer ġiet taċiżi li dan tal-aħħar jingħaqad ma' Think Tank Progressiv Malta. Waqt din il-laqgħa ġiet diskuss kif dan il-movement jista' jkompli ikber u jilqa' fih nies ġodda li sallhom il-ġurnata qatt ma kienu jagħmlu parti minnu. Cyrus Engerer qal li jinsab ħerqan biex il-ħidma tiegħu fil-Fondazzjoni twassal għall-formular u proposti ta' politika progressiva lejn pajjiż modern. Aron Farrugia qal li l-inklużjoni ta' persuni ġodda bħal Deborah Schembri u Cyrus Engerer fil-Partit Laburista huwa frott il-ħidma kbira li saret fil-Partit Laburista sabiex persuni ta' twemmin liberali u progressiv isibu f'dan il-partit id-dar naturali tagħhom. Intqal li huwa ċar li l-movement tal-progressivi u moderati llum il-ġurnata sar id-dar naturali ta' dawk kollha li jemmnu li pajjiżna jixraqlu aħjar u li jkun fost l-aqwa fl-Ewropa.